Investiment ta' madwar €1,000,000 fil-biċċerija pubblika fil-Marsa qed iwassal għal modernizzazzjoni importanti fis-settur tal-laħam f'pajjiżna permezz ta' sistema ġdida vertikali biex jitneħħa is-suf tal-majjal. Il-proġett kofinanzjat minn fondi Ewropej b'60% qed itejjeb l-effiċjenza tal-ipproċessar, inaqqas il-ħela tal-ilma u l-enerġija u jżid il-kapaċità tal-faċilità. Dan tħabbar waqt festa laħam mill-Ministri Anton Refalo u Stefan Zrinzo Azzoppardi. Vantaġġ ewlieni tas-sistema l-ġdida huwa li tippermetti li proċessar ta' karkassi ferm akbar sa 250 kilo meta qabel il-limitu kien ta' madwar 120 kilo. Barra minn hekk qed jitjiebu wkoll il-kundizzjonijiet tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. B'dan qed jiftaħ opportunitajiet ġodda għar-raħala biex jiddiversifikaw il-produzzjonijiet tagħhom u jidħlu f'niċeġ ta' swieq ġodda, fosthom dawk ta' kwalità għolja bħal prosciutto, pancetta u gwanċale. Il-Ministru Refalo qal li dan l-investiment se jwassal għal settur tal-ħam aktar sostenibbli u Din raba edizzjoni ta' Festa Laħam qegħdin ukoll aħna nħabbru investiment ta' mhux inqas minn €1,000,000 illi inforza ta' dan l-investiment qegħdin barra li nagħmlu aktar effiċjenza fil-biċċerija pubblika qegħdin ukoll niddiversifikaw u nkabbru l-prodott lokali Malti il beħ il-konsumatur jista' jixtri prodotti li qabel ma kinux jiġu mibjuwa fis-swieq lokali. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzoppardi enfasizza li permezz ta' dawn il-fondi se tkompli tissaħħaħ l-industrija. Dan huwa investiment f'aktar makkinarju li permezz tiegħu il-prodott Malti nagħtuh valur aħjar jissaħħu l-proċessar u anke jikbru l-opportunitajiet tar-raħħala biex il-prodott tagħhom ikun jista' jiġi pproċessat mod aħjar hawnhekk dan il-post. Id-Direttur tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija sostna li s-sistema se tkompli tolli l-istandards tal-proċessar tal-laħam.